fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesena wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, u ħenna għal dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tagħmet fi xmara Ġordana. Marija, ibnek Ġesu kien il-qaddej ta' li joġob lill-Missier u fih sab il-għaxqa tiegħu. Itlob għalina sabiex ngħixu l-fidi li rċevejna fil-Magħmudija. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ossa kull matina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la tagħmilx tiġi tisservisna bidejk. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina bidejk. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u ħenna l dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. It-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Marija, fit-tieġ ta' Kana ibnek Ġesu wera minnu
u int kontem. Itlob għalina sabiex fil-ħajja tagħna namlu dejjem kif jgħidilna hu. خبزنا ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-tumbietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħanniġ fi tiġrib, izzaħlisna mid-derni għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Maria, grazia mia, Emunenia, mbirka għandi fost nisa, mbirka il-frota ġufija Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Gloria all'Insieme, all'Iben, all'Spiritu Santo. Kif kien bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik isma t-tartana, Ġesu twilet għalina li tikun bidem bħalna. O Ġesu tijaj, għafrina d-nubitna, ħarisna minnar tal-infern. Urġena l-erbih kolla, ħena l-dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tijak. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Talla u sejja ħall-indima. Marija, ibnek Ġesu bil-predikazzjoni tiegħu waslinna l-aħbar it-tajba, itlob għalina sabiex il-kelma li nisimgħu fl-Evanġelju tgħinna nikkonvertu.
Issirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi sartnatek ikun li trid kif is-sema iqda fl-art. Ossana kull-jum għatina l-lum, għafrinna l-nubitna, għalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanniex ġiġi, iżdavessina l-dini għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlobalina mitwilin, issa u fissija tal-mertana għamen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma it-tartana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubitna, ħarrisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u ħenna l-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-Muntanja Tabor. Marija, fuq il-Muntanja Tabor, Ġesu ibnek tbiddel quddiem l-apostli. Itlob għalina sabiex fil-momenti jibsa tal-ħajja niftakru fil-glorja li hemm tistennina. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi sartnatek, ikun li trid fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slimarik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa,
Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu twieled għalina ħed ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrilna d-dubitna, ħarrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha u ħenna l-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnija tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Marija, fl-aħħar ċena Ġesu ibnek waqqaf l-Ewkaristija, itlob għalina sabiex f'kull qudiesa inġeddu fina l-misteru tal-għajt li jgħinna ngħaddu mill-mewt għal-ħajja. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, għafrilna d-dubitna, għanna nafru li minnu għati għalina, wara daħanix fit-tiġri, iżgħet issa mid-dejja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u ħenna l dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik, lilek li ngħidu, għalli xaħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nikbu u nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jekk fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Omm Alla. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Grazzja talla. Om li żjed safja. Om li żjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tistħoq li mħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir it-tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollok għaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka ta' Rab tal-ġdida. Bib ta' sema. Kewba ta' filodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midinbin. Faraġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara.
Sultana tal-Anġli, Sultana tal-Patriarki, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Apostli, Sultana tal-Martiri, Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Sultana mtella s-sema, Sultana tar-Rużarju mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nitolbu, o Alla, int li rid li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk l-inna li nisqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen.